L-għodwa tajba, illum is-sibt 26 ta' Ġunju, nilqakom għal qudiesa r-Rużarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Kemm tinħass il-fidi qawwija taċ-ċenturjun, raġel pagan li resaq lejn Ġesu biex ifejjaqlu lill-qaddej tiegħu li kien marit. Ġesu stess ifaħħar il-fidi ta' dan ir-raġel. Mulej Ġesu, kattar fija il-fidi f'dawk il-mumenti li naqta' qalbi qudiemhom. Tal-Knisja jinsirt Ministru skont ma tani Alla nagħmel għalikom. Lil Kristu aħna nħabbru biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni bi Kristu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nselmilkom u ninaqdu fl-imkien għal dal-moment speċjali ta' talb aħna u Alla nkellimna u aħna nkellmuh. Illum magħkom ukoll xtaqt nirringrazzja lil Alla għal flimkien ma' sħabi għal dawn it-23 sena bħala saċerdot. Ġejt ordnat 23 sena ilu, nixtieq f'dil qudiesa nirringrazzja lil Alla għall-imħabba ta' tant nies li permezz tagħhom il-mulej urini il-fedeltà tiegħu. Nirringrazzjah ukoll hekk għal mod kif jażel li jagħmel il-ġid bil-fraġilità tagħna. Nirringrazzjah ukoll għaliex il-mulej jibqa' jsejjaħ anke żgħażagħ illum sabiex jagħtu ħajjithom ħalli permezz tagħhom Alla jkompli juri l-fedeltà tiegħu għall poplu tiegħu. Kieku għalhekk narfu wkoll mhux biss l-imħabba tal-Alla ma wkoll kemm aħna ma nwieġbux biżżejjed b'ġenerożità għall-imħabba tiegħu. Nitolbuh jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dimrijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna u jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, inti qedni fuq il-familja tiegħek mhux għax rajt xi merti fija, iżda biss bi grazzja tiegħek li ma bħala. Għamel li jiena naqdi kif jixraqlek il-ministeru u l-uffiċċju saċerdotali u li taħt il-ħarsien tiegħek immexxi il-poplu li inti fdajtli. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, il-mulej der lil Abraham ħdejn il-ballut tal-Mamri u hu kien fil-bieb tal-għarix fl-aqwa tas-sħana tal-jum. U refajnejh u ħares u ra 3 irġiel weqfin qudiemu u mal-lirom mar jiġri jilqagħhom mill-bieb tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt il-ħnina f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek? Ħanġib ftit ilma waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejqu u mbagħad tibqgħu sejrin. Għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom, huma qalulu: Tajjeb, għamel li qed. U Abram ħaffef lejn l-għarix ħdejn Sara u qalilha: Fittex lesti 3 sigħan żmiet, għaġnu u għamlu ftajjar.
U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol tarju sabiħ u taħlil qaddej u dan fittex il-estieħ. U ħa l-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qedhom qudiemhom. U hu baqa' bil-wifqa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staqsewh, fejn hi Sara martek? U weġibhom, hemm fl-għarix. U qallu, nerġa' niġi għandek bħal dan iż-żmien sena u wara Sara martek ikollha iben. U Sara qadet bil-qiegħda tissemma minn bib l-għarix u hu kien warajh. Abram u Sara kienu xjuħ imdaħla fiż-żmien u kienet waqfitilha l-imxija tan-nisa. U Sara daħqet f'qalbha u qalet, wara li dbilt u sidi diġà xjieħ se jkolli l-pjaċir. U l-mulej qal lill-Abram, għala daħqet Sara u qalet, tgħid minnu li se nilet meta jien xjaħt. Hemm xi ħaġa qiebsa żejja tal-mulej. Bħal dan iż-żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara ikollha iben. U Sara ċaħdet u qalet, ma tħaqx għax beżet. U qalilha, le, tħaqt żgur. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien, il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu, il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Flimkien, il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddej tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis hu l-isem tiegħu, flimkien il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirax f'kull żmien fuq dawk li jibżaw minnu, mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn, flimkien il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Flimkien il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Kristu refa' fuqu id-djufija tagħna u tħabbeb tabba bil-mart tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu, Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut, mifluċ u batut wisq. Qallu Ġesu, niġi jien infejqu. Qallu ċenturjun, Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int qgħid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil issir ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh, tassew ngħidilkom li f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li għad jiġu ħafna mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewwiet, waqt li dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun, mur, ħajsirlek kif hemmint. U l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li jom il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni, messila ida
u d-deni ħallija. Imbagħad qamet u bdiet isservih. Fil-għaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitan u bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejja il-morda kollha. Biex hekk seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija, meta qal: u refa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kanna l-espressjoni li nilqa n-nies id-dar forsi matul dawn ix-xhur kena nagħmlu inqas din li nilqgħu n-nies id-dar, imma għandna din id-drawwa sabiħa ta' meta nilqa' lil xi ħadd u allura nipprepara nagħmel spazju, sa daqqa tkun xikla, daqqa tkunx bi preparazzjoni għat-tieġ li jkun ġej, u x'inhu ma li nilqa'. Illum inħoss li l-qari kemm l-ewwel u kemm il-Vanġelu jitkellmu fuq din l-ospitalità. U xtaqt li naqsmu ftit flimkien riflessjonijiet fuq anke l-mistoqsija kif nilqa' lil Alla li hawnhekk għandna misteru interessanti ħafna għaliex Alla joħloq dinja mhux hekk biex jilqa' lilna fiha. Imma mbagħad jiġi jimxi biex jara nilqgħu x'aħna. Hekk allura għandna id-darja tiegħu ma fl-istess ħin qegħdin nilqgħu aħna. Allura kif se nilqgħu lil Alla meta jażel li jiġi b'dan il-mod daqshekk umli li jisu jiġi jittallab biex aħna nilqgħuh. Hekk l-ewwel eżempju huwa Abraham. U hemmhekk nannotaw żewġ affarijiet u xekk. L-ewwel nett il-ġenerożità kbira ta' Abraham quddiem din iż-żjara li jgħidlu ħanamlilkom biċċa ħobs. Imma mhux biċċa ħobs għamlilhom imma kull ma seta' jagħtihom tawulhom hija parti wkoll mill-ospitalità li jipprattikaw anke diversi nies f'dawn l-inħawi, imma wkoll il-ġenerożità tagħna quddiem Alla. Imma wkoll li tilqa' lil Alla tmur daqsxejn iżjed mill-ġenerożità tagħna huwa li tħalli lil Alla jissorprendik. Li tilqa' lil Alla jfisser tħalli lil Alla jwessa il-possibiltajiet li inti taħseb fihom. Għandna dik il-mistoqsija li isaqsi jew li jgħid Alla lil Sara li daħqet quddiem il-possibilità li kienet qed tara impossibbli hi u jgħidilha hekk. Hemm xi ħaġa qiebsa żejjed għall-mulej? Hemm xi ħaġa qiebsa żejjed għall-mulej? Hekk allura l-ewwel stedina hija li nkunu ġenerużi mal-Alla fl-imħabba tagħna lejh, fl-attenzjoni li nagħtuh, imma wkoll nagħtu spazju lil Alla li ħalluh jissorprendina anke f'dawk is-sitwazzjonijiet li għalina narawhom jibsin wisq. It-tieni mod kif tilqa' huwa bil-mod taċ-ċenturjun li interessanti li dan iċ-ċenturjun li ma kienx segwi l-fidi l-udiju xek, imma huwa s-sentenza tiegħu li aħna nirrepetu f'kull qudiesa qabel it-tqarbin. Ma jistħoqlix m'iniex den li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Immejt kelma waħda, kull qaddej tiegħek ifieq u ruħi tkun imfejqa ngħidu fil-qudiesa. Hekk din is-sens ta' umiltà quddiem il-verità ta' Alla. Quddiem Alla ma joqgħod xejn. U jien quddiem urid immur b'din is-sens ta' rispett enormi quddiem id-dinjità ta' Alla. Imma min-naħa l-oħra mhux biss dil-fiduċja falla u l-umiltà, imma l-fiduċja wkoll li jista' jgħinni. Jiġifieri għalkemm daċ-ċenturjun qallu ma jistħoqlix li tidħol għandi, imma min-naħa l-oħra din ma żammitux milli jressaq it-talba tiegħu. Hekk allura mmorru quddiem Alla mhux bi pretensjoni, aħna maħniex Alla fuqu u Alla tagħna u x'hekk. Ma min-naħa l-oħra ma niddejqux li ngħidulu l-karba tagħna, li nresqulu s-sitwazzjonijiet tagħna, li nitolbuh l-għajnuna li għandna bżonn. Hekk l-aħħar eżempju tal-laqgħa huwa nistgħu naraw f'hom il-mara ta' Pietru li hekk jirċeviet u allura twieġeb imbagħad bil-gratitudni. Ġesu fil-każ tal-qaddej taċ-ċenturjun ma kellux ċans imur u jmissil dak il-qaddej. Ma din il-mara Ġesu nnuta resaq lejha u dik l-imħabba li tkun qrib
jwassal Alla jidina din il-frażi enormement sabiħa dwar Ġesu xek. Refa' fuq d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Għaliex jersaq b'dan il-mod, il-bniedem ifiq anke jekk għatem il-mart, anke jekk għatem sfidi, ma l-fatt li taraf li Alla qrib u li qed jieħu fuqu dik li hija d-batija tiegħi, dik diġà tagħtini r-ruħ. Ekku quddiem din il-ġenerożità ta' Alla jiena nqum bi gratitudni u ntih il-biċċa li nista'. Hekk din il-mara hekk tqum u tibda tagħtih dak li taf tagħmel hi. Hekk anke aħna ejjew narfu u nilqgħu lil Alla fil-ħajja tagħna, il-ġenerożità li qed juri magħna, id-don tal-ħolqien imma wkoll id-don ta' persuni li permezz tagħhom Alla jmiss il-ħajja tagħna. Min-naħa tagħna noffrulu dak li nistgħu. Bi gratitudni, b'sens ta' ġenerożità kbira bħala Abram, inħalluh jurina l-possibiltajiet li jiftaħ Alla minkejja li aħna ma nistennewhomx, hekk nagħmlu li nistgħu. Żgħira, kbira, nagħmilha bil-qalb, ma nagħmilha b'risposta għal dak li Alla għamel miegħi. Nibqa' umli imma wkoll ma nibżax nafda ħajti fidejh. Qudiem din il-verità ta' Alla li jiġi qrib biex nilqawh, ma jiġi qrib ukoll biex jerfa' biex jieħu fuqu d-djufijiet tagħna biex jagħmlilna kuraġġ qudiem l-isfidi, u għalhekk nistgħu nresqulu wkoll is-sitwazzjonijiet tagħna, nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja kollha sabiex l-ewwel nett nibqgħu nilqgħu lil Alla fil-ħajja tagħna b'dan is-sens kbir ta' rispett, ta' adorazzjoni, ta' mħabba. Ma wkoll nilqgħu lil xulxin f'ismu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dawn il-ġranet qed tasal fit-tmiema wkoll sena skolastika li kienet ta' ħafna sfidi għal tant persuni, għal tant familji, għal tant studenti u mod speċjali għall-edukaturi. Nitolbu l-mulej biex ibirek il-ħidma kollha li saret sabiex tħalli l-frott mixtieq f'kull persuna, f'kull edukatur, f'kull student, f'kull familja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jiddedikaw ħajjithom biex jilqgħu. Nitolbu għal professjonisti li jsegwu tant persuni fil-fraġilità li l-bniedem kultant jgħaddi minnha jew minħabba kwistjonijiet ta' saħħa fiżika, ta' saħħa mentali. Tolbu wkoll għal dawk li jilqgħu lil persuni li mhux dejjem jiġu integrati fis-soċjetà, fost l-oħrajn dawk li jilqgħu immigranti u nies oħrajn. X'nitlob ukoll għandna n-niet u għal mod kif jilqgħu lin-neputijiet u jagħtuhom dak is-sabiħ tal-erf tal-ħajja. Tolbu l-mulej jibirek il-dawn ħalli jkomplu jilqgħu f'isem Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. X'nitlob għal ħuti s-saċerdoti kollha biex il-mulej ikompli isaħħaħhom fil-ministeru tagħhom ħalli nkunu għas-servizz ta' Alla u s-servizz tal-bnedmin bil-Ispirtu ta' Kristu. Nitolbu wkoll għal żgħażagħ sabiex ikomplu jarfu Alla x'jixtieq minnhom, tolbu mod speċjali għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mis-Sir Qaddis tilqa' dawn it-talbiet, inti taf ukoll dak li għaddej fil-qalb ta' kull wieħed waħda li qegħdin nitolbu f'dan il-ħin, nitolbuk tkompli tagħtina dak li hu tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idej sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tmexxi kollox bis-seta u t-tieba tiegħek. Ħares fija id-doni li tajtni bi grazzja tiegħek u bil-qawwa ta' din l-offerta sedda il-qalb tal-poplu tas-saċerdot hekk li l-merħla tisma' dejjem mir-raj tagħha u r-raj ma jieqafx jieħu ħsieb il-merħla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobż ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina l-koll nitolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Aħna narfu l-ġenerosità ta' Alla magħna jew niddedikaw ħajjitna s-saltna tiegħu aħna u nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dub tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kif ħabni missieri jekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi jgħid il-mulej. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bidu u tmiem ta' kull virtù.
Għatini li bil-qawwa ta' din it-qarbina nagħmel dejjem id-dritt u nxandar is-sewwa biex bl-eżempju bil-kelma tiegħi immexxi l quddiem il-fidili tiegħek fil-ħajja tal-grazzja. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlessejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum qatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Imma lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta.
Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Li Amen. Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art.
Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-fer meta s-sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Salve Regina, slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik li lek inajtu għali xaħna t-turufnati u li teva, li lek nitnedu aħna u nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ, ejja mel-avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek,
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Imma lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Sir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlop għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil Arkanġlu, San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja li ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi minn Dun Jimmy Bonnici. Ninformawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 fuq TVM2 mhix se tixxandar il-qudiesa tal-lejla. Għada fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa tal-Ħadd mill-Knisja ta' Santa Ubaldeska f'Raħal Ġdid. Infakru li t-tfal jistgħu dejjem isegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-għodba tajba.